Il-kuntrattur ta' 62 sena minn San Ġwann ġie mmultat €2,250 u kkundannat 6 xhur ħabs sospiżi għal sentejn wara li nstab ħati ta' ksur tar-regolamenti għas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol u li wassal biex weġġa' ħaddiem. L-inċident seħħ f'April tal-2018 f'Birkirkara meta l-impjegat waqa' minn għolji ta' madwar solar fuq il-post tax-xogħol waqt li kien qed jaħdem f'sit li kien qed jinbena. Il-kuntrattur nstab ħati li naqas milli ħares is-saħħa u s-sigurtà tal-impjegati u li naqas li jieħu l-miżuri ta' prevenzjoni. Fi stqarrija l-Awtorità għas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol qalet li se tibqa' tisħaq li x-xogħol fil-għolji jsir b'tagħmir protettiv u adegwat kemm fuq in-naħa ta' barra kif ukoll fuq in-naħa ta' ġewwa tal-binja. Antwan Borġ ta' 38 sena mis-swieq ġie liberat minn akkużi ta' serq minn sit ta' kostruzzjoni fil-Mosta. Il-każ seħħ f'Jannar tal-2017. Huwa kien akkużat li saraq magna li tqatta' l-ġebel u għodot oħra li jintużaw fil-kostruzzjoni b'valur ta' iktar minn €3,700. Ġie mixli wkoll li laqa għandu oġġetti misruqa li kiser il-kundizzjonijiet ta' sentenza sospiża u li kien riċediv. Il-Maġistrat Audrey D'Amico li ma sabitx lil Borġ ħati tal-akkużi għax qalet li l-prosekuzzjoni naqset milli tipprova l-akkużi fil-konfront tal-imputat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.